Id-distakk bejn iż-żewġ mexxejja politiċi żdied. Stħarriġ li wettqet il-gazzetta Maltatoday ippubblikat fil-ħarġa tal-Ħadd juri li l-Prim Ministru Robert Abela huwa fdat 17% aktar mill-Kap Tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Din il-fiduċja titrasmetti f'riżultat elettorali ferm aktar b'saħħtu mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Fuq l-aħħar stħarriġ li kienet għamlet il-Maltatoday, Robert Abela nżied il-fiduċja fih mill-elettorat biex issa, fuq skala nazzjonali, il-Prim Ministru huwa fdat 48.4% u Bernard Grech huwa fdat 31.5%. Robert Abela huwa fdat ferm aktar minn Bernard Grech f'kull kategorija ta' età. Maż-żgħażagħ jiġifieri dawk li jgħoddu bejn 18 u l-35 sena, il-Prim Ministru huwa fdat 15% iżjed mill-Kap Tal-Oppożizzjoni. Il-fiduċja fil-Prim Ministru hija qawwija wkoll fil-kategorija anzjana, jiġifieri dawk li jgħoddu l-65 sena jew aktar. F'dik il-kategorija l-Prim Ministru Robert Abela jgawdi l-fiduċja ta' 23.3% aktar minn Bernard Grech. Fl-istħarriġ li sar din il-ġimgħa, Robert Abela jgawdi iżjed fiduċja minn Bernard Grech kważi f'kull reġjun tal-pajjiż iżda l-aktar fix-xlokk ta' Malta. Interessanti li 4.4% ta' dawk li vvotaw il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali għandhom fiduċja f'Robert Abela. Dan għall-kuntrarju ta' Bernard Grech li kiseb il-fiduċja ta' 0.9% biss ta' dawk li vvotaw lill-Partit Laburista fl-2017. Hemm iktar votanti nazzjonalisti li jħossu m'għandhomx fiduċja fl-ebda mexxej. Robert Abela għandu 87.4% tal-votanti laburisti jafdaw fih, għal kuntrarju ta' 79.7% tal-votanti nazzjonalisti illi jafdaw fi Grech. Intant 44.2% ta' dawk li pparteċipaw fis-sondaġġ qalu li jivvotaw lill-Partit Laburista, għal kontra ta' 32.4% li qalu li jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Iż-żewġ partiti żiedu l-fiduċja iżda il-fiduċja fil-Partit Laburista żdiedet brata akbar mill-aħħar sondaġġ, tant li l-Partit Laburista kabbar il-fiduċja b'4%, li tfisser żieda ta' madwar 8,000 vot fuq ix-xahar ta' qabel.